Alfred Gerrada huwa wieħed minn dawk il-personaġġi Maltin li fil-waqt li kienu artisti, kienu ġurnalisti. Ħafna mix-xogħlijiet tiegħu għadna narawhom fuq il-gazzetti tagħna, speċjalment fil-gazzetti Il-Berqa, it-Times u s-Sunday Times ta' Malta. Alfred Gerrada twieled fl-1893 u miet fl-1968. Ta' età żgħira huwa kien diġà beda juri talent artistiku u fil-fatt rebaħ l-ewwel kompetizzjoni tiegħu tal-arti meta kien għadu 7 snin. Iktar tard daħal jaħdem mad-Dipartiment tal-Army bħala tifel. Eventwalment telaq mid-Dipartiment tal-Army u mar bħala diżinjatur tal-bizzilla ta' Għawdex. Il-għaliex Gerrada kien ukoll diżinjatur gwab u kien magħruf u baqa' diżinjatur għal-omru sakemm prattikament miet. Però fl-1933 daħal jaħdem mal-gazzetti tal-Lord ta' Gerald Strickland, sar press artist u minn hemm kompla jiżviluppa it-talent tiegħu partikolarment bħala karikaturista. Il-karikaturi tiegħu malajr akkwistaw fama internazzjonali. Fl-1935 kien rebaħ kompetizzjoni importanti internazzjonali u wħud mill-karikaturi tiegħu bdew anki jiġu ippubblikati barra minn Malta. Dawn il-karikaturi għandhom karatteristika tagħhom huwa il-maestrija, is-sens ta' umorizmu u ironija u wkoll il-qawwa tagħhom li kellhom qawwa li jibagħtu il-messaġġ propju ġo vinjetta żgħira. U kienu messaġġi li kienu jiftehmu u x'imdaqqiet anki feroċi bħala karikaturi. Fit-tieni gwerra dinjija baqa' jaħdem mal-Times u jipproduċu numru ta' karikaturi li għadna xi wħud minnhom saru ċelebri propju biex niftakru il-gwerra, it-tieni gwerra dinjija. Waqt it-tieni gwerra dinjija, as an aside, kien jgħaddi il-ħin liberu tiegħu ipinġi xeni bil-watercolors tal-esperjenza tiegħu fil-gwerra. Dawn huma verament dokument imprezzabbli tal-ħajja Maltija fit-tieni gwerra dinjija. Reċentement, uħud minn dawn il-watercolors ġew ippubblikati forma ta' ktieb mill-awtur Dr. Albert Ganado. Verament baqa' jagħti il-kontribut tiegħu prattikament sal-aħħar. Fi żmien il-negozjati għall-indipendenza wkoll tara l-element tiegħu s-soltu karikaturi tiegħu verament puntiljużi u baqa' jaħdem prattikament sal-aħħar sama miet.